Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Taqali fil-5 jum tal-kampanja elettorali, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar diversi proposti oħra mill-manifest tal-Partit Laburista. Waħda mill-proposti se tibni fuq il-passaport ta' Heritage Malta li diġà qed jingħata li tfalu żewġ adulti li jakkumpanjawhom. Għalhekk il-passaport ta' Heritage Malta ser nestenduh għal kulħadd u bekk l-Awċin u l-Maltin ma jkollhomx aktar bżonn illi jħallsu biex iżuru dawn is-siti li huma s-sisien ta' ġensna u l-kultura tagħna. Rigward il-proposta mħabbra aktar kmieni marbuta ma' remote work, il-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern se jkun qed jagħti 1,000 euro lin-negozji biex investu f'teknoloġija li tkejjel il-produttività. Proposta oħra hija study leave sa' 10 ijiem imħallas mill-Gvern għal ħaddiema full-time. Miżura oħra qed tipproponi estensjoni tal-iskema ta' 6 xhur b'xejn ġim maż-żgħażagħ biex din tibda tinkludi attivitajiet fiżiċi oħra bħal hybrid training. Dr. Abela qal se jitnieda wkoll proġett pilota fejn individwi se jkollhom l-opportunità li jagħmlu mental health check-up b'xejn għand il-psikologu tal-għażla tagħhom. Dwar l-IVF, il-Prim Ministru qal li l-avvanzi fix-xjenza jippermettu li jitwessaw mill-ġdid il-kriterji biex it-test tal-PGTM jibda jiġi użat għal numru ta' kundizzjonijiet ġenetiċi oħra fosthom mart rari li m'hawnx kura għalih. Il-Prim Ministru tenna li f'dan il-manifest il-Partit Laburista mhux se jkun qed iħares biss lejn l-aspett ekonomiku. Għall-ewwel darba għal partit politiku ġewwa pajjiżna huwa illi ser ikun hemm ukoll dak li jissejjaħ allura a well-being index. U għalhekk illi dan ser ikun qed idaħħal livell ġdid ta' kontabilità u kif imbagħad kull miżura ser tkun qiegħda timpatta pożittivament il-kwalità tal-ħajja tal-persuna. Intqal li bil-proposti tal-Partit Laburista, il-Wellbeing Index li ġie mibni speċifikament għal Malta se jkun qed jirreġistra titjib ta' 25%.